Wara rapporti dwar nuqqas ta' governanza u taħwit fit-tmexxija nazzjonalista fil-Kunsill ta' Ħararaw, intalbet tlaqgħa b'mod urġenti mill-Kunsilliera Laburisti u viċi-Sindku Indipendenti tal-lokal waqt li wkoll tresqet mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku Helen Gawxi. Il-Partit Laburista qal li d-deċiżjoni ttieħdet fl-aħjar interess tar-residenti li xirqilhom li l-lokalità titmexxa b'mod tajjeb u bit-trasparenza sħiħa. Il-mozzjoni li One News għandu kopja tagħha tresqet wara diversi talbiet biex tingħata informazzjoni dwar nefqiet suspettużi u potenzjalment irregolari li kienu isiru minn wara darhom mill-istess Sindku Nazzjonalista. Minkejja dan, anke wara talbiet ripetuti li saru, il-Kunsillieri Laburisti Marja Ameli u Christopher Fenek flimkien mal-Viċi Sindku Franġeska Attard li riżenjat mill-Partit Nazzjonalista reċentament ħassew li qatt ma nataw sodisfazzjon u baqgħu jinżammu fil-għama. L-istess waqt huma kienu qed jittalbu biex japprovaw dawn il-ħlasijiet dubjużi xahar wara xahar. Saħansitra l-Awditur Ġenerali ġibet l-attenzjoni għal tali nuqqasijiet, iżda dawn ukoll baqgħu ma ġewx indirizzati. Minn barra hekk, jirriżulta li sal-lum għadu ma ġiex finalizzat jew ppreżentat ir-rapport finanzjarju tal-2024. Għal dan il-għan, nhar it-tnejn li għadda, intalbet b'mod formali laqgħa urġenti biex tiddiskuti tal-emozzjoni, waqt li s-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill u obbligat li jsejjaħ sa mhux aktar tard minn 3 ijiem ta' xogħol. Dwar dan, il-Partit Nazzjonalista bl-ardir tas-soltu tiegħu ipprova jitfa' dan it-taħwit kollu fuq il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Partit Laburista u qal li l-mozzjoni xi attakk fuq demokrazija. Dan wara li attakka lill kunsillieri li għamlu l-mozzjoni ta' sfiduċja. Il-Partit Laburista tenna kif it-tliet kunsillieri li jiffirmaw il-mozzjoni qed jaġixxu skont dwar il-Gvern lokali u l-mozzjoni jeħtieġ tiġi approvata mill-Kunsill qabel tidħol fis-seħħ. Għal kif id-demokrazija titlob għal kisba tan-numri, iżda teħtieġ ukoll żamma ta' dawk in-numri, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ma rnexxilux jagħmel fil-każ ta' Ħararaw, meta ftit ġimgħat ilu tilef il-maġġoranza u spiċċa b'żewġ kunsillieri jirrappreżentawh, waqt li t-tnejn jirrappreżentaw lill-Partit Laburista u kunsillier oħra llum hija indipendenti.